Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi lessa xogħlijiet ta' manutenzjoni fl-Istitut tas-Sorijiet ta' Santa Teresa fin-Nigret iż-Żurrieq li kienu meqjusin bħala importanti ħafna fost il-komunità tas-Sorijiet u tal-benefiċjarji tagħha. L-Arċipriet taż-Żurrieq Dun Daniel Cardona iddeskriva dawn ix-xogħlijiet bħala ta' sostenn kbir għall-komunità tas-Sorijiet u għat-tfal li jgħixu f'dan l-istitut u anke għall-komunità taż-żona tan-Nigret. Sar xogħol biex hekk din il-kappella tkun tista' tiġi użata aħjar u anke l-patrimonju li ħarru missierietna ikun imħares b'mod tajjeb, u hekk kif tafu sar xogħlijiet tal-injam u anke sar roof proofing ukoll għal din il-kappella u hekk anke il komunità tas-Sorijiet li tiltaqa' hawnhekk u l-komunità tan-Nigret taż-żona ta' hawnhekk li jiltaqgħu biex jitolbu hawnhekk u s-servizzi li jagħtu minn din il-komunità kun jistgħu jintlaħqu. Waqt żjara fuq il-post, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia sqar li dawn ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni se jiżgura li s-servizz li jagħtu s-Sorijiet ikun wieħed sostenibbli. Ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni li saru fl-Istitut tan-Nigret fiż-Żurrieq huma ta' importanza kbira fuq diversi aspetti. Dawn ix-xogħlijiet ser ikomplu jiżguraw li s-servizz soċjali lill-komunità li wettqu s-Sorijiet f'dan l-istitut jibqa' jkun wieħed sostenibbli. Madankollu, stqar li dawn ix-xogħlijiet huma parti żgħira mill-impenn tal-Gvern biex iwettaq it-titjib fis-soċjetà Maltija f'kull għandna ta' xogħlijiet li qegħdin isiru f'binjiet oħrajn li huma importanti għall-wild kulturali Malti.